Seba' voti kontra 2 Kenneth Ellul minn Whitline instab ħati li kien fost 3 persuni li daħlu fid-dar tal-professur Anthony Zammit u sawtuh u serquh. Il-ġurati taw il-verdet tagħhom is-sibt wara nofsinhar wara ġuri ta' 6 ijiem. Ftit ta' sigħat wara li mħallef Lawrence Quintano tas sentenza tiegħu u kkundanna lil Ellul għal 12-il sena ħabs. Fis-sentenza tiegħu li mħallef qal li l-ġurati bagħtu messaġġ b'saħħtu dwar dak li l-prosekuzzjoni ddeskrivitu bħala qatt ikraħ. L-imħallef Quintano qal li ma jistax ikun li n-nies fid-djar tagħhom ma jkunux moħħhom mistrieħ. Fil-qorti Ellul qal li mhuwiex xi janġdu li f'ħajtu għamel ħafna żbalji. Iżda fuq il-pedana tax-xhieda qal li ma kellux x'jaqsam ma' dan il-każ. Ellul tresaq il-qorti akkużat b'dan il-każ wara li kixfuh żewġ persuni oħra. L-Ispettur Joseph Merci li mexxa l-prosekuzzjoni qal li t-tarif li taw dawn iż-żewġ persuni kienu jafu sew dak li ġara u ma setawx kienu konxi ta' dan it-tarif sakemm ma qalilhomx xi ħadd. Tul il-każ il-professur Anthony Zammit identifika wkoll lil ħati.